Għandek iva potenzjal qawwi ta' konflitt ta' interess. Għada pitada meta dawn jiġu, jekk dawn ħajħorġu sejħa biex jixtru l-magni, naturalment il-persuna ta' Cage Cambry jekk jipparteċipa f'din it-tender għandu vantaġġ fuq ħafna nies oħra. Għaliex għandu vantaġġ fuq ħafna nies oħra? Għandu vantaġġ għaliex hu kien parti mill-skema sħiħa, parti mill-organizzazzjoni sħiħa sabiex inġib dal-investiment. Tajjeb li inġib dal-investiment, però inti hawnhekk għandek persuni, żewġ kumpaniji li qed jittenderjaw. Fost dawn it-tnejn minn nies li qed jittenderjaw, għandek kumpanija li shareholder fiha, persuna li għandu interess fiha, u persuna li ħasem b'mod dirett, b'mod attiv sabiex dak l-investiment jinġib. Allura għandu vantaġġ fuq ħadd ieħor. If it's a private company and it wins a bid, why should it be disqualified? Il-Prim Ministru jaf sew x'jagħmel bħala xogħol Chief of Staff tiegħu, dawn huma tnejn minn nies li kibru flimkien, jaħdmu flimkien, jgħixu flimkien minn filgħodu sa filgħaxija. Naħseb anke kwistjoni ta' mentalità li trid tirranġa wkoll fis-sens li jekk inti tara l-intervista tal-Prim Ministru illi hu jgħidlek why not it's a private business jekk jagħmel tender għaliex għandu jkun skwalifikat. Qatt ma qed jgħid li għandu jkun skwalifikat, però jekk inti għandek il-Prim Ministru qed jaħseb dal-mod. If it's a private company and it wins a bid, why should it be disqualified? Hemm problema ta' mentalità, hemm problema ta' ideoloġija, hemm problema li dan il-persuna mhux qed jifhem, mhux qed japprezza id-diffikultajiet li sitwazzjoni bħal din tagħmel. Ma ngħidx biss li hija kwistjoni li tiddaħħal provvedimenti bit-affarijiet ġudizzjarji, trid fl-ewwel lok tolqot il-ħsieb, trid fl-ewwel waqt tapprezza li dawn l-affarijiet jagħtu lok għal ħafna domandi. U dawn il-ħafna domandi ma jagħmlu ġid lil ħadd u fuq kollox ma jagħmlu ġid il-pajjiżna. Dan huwa private business ta' Chief of Staff tiegħek. F'ġieħ kemm hemm, ejja poġġu saqajna laqgħa xejn mal-art. Naħsbu ftit u nirreflettu. Mhuwiex private business ta' any Tom, Dick and Harry, huwa private business ta' persuna li qiegħed bil-qeda ħdejk kuljum jgħinek biex tieħu deċiżjonijiet fosthom deċiżjoni illi ġib din il-kumpanija u Malta. Dan il-gvern donnu għalih qisu ma hemm xejn ħażin f'dan kollu. Dan il-gvern għalih qisu dan huwa ħaġa normali, business as usual, let's go on. So what, ġibna kumpanija tipprinta il-flus, għandi dan il-Chief of Staff għandu l-magna ħaj finanzjom, so what, he's a private. Ija ngħidu għalissa li hija kwistjoni ta' ħsieb, hija kwistjoni ta' kif dan il-gvern qed imexxi.